Rebħi doppi għall-Luxol u Valletta li labu darbtejn matul din il-ġimgħa. Luxol akkwistaw żewġ rebħiet importanti kontra t-tim tal-Università u dak taħt 23 sena ta' Swiss United rispettivament. Minnaħa l-oħra Valletta erbu lil Pietanordiska u Junior College biex baqgħu waħedhom fl-ewwel post punti massimi wara xarlobiet. It-tim minn St. Andrews dawwar telfa f'rebħa fl-ewwel taqsima u żamm kostanti sat-tisfira finali. L-Universitari li kellhom wirja tajba l-ħin twil fil-logħba fetħu l-iskor f'nofs l-ewwel taqsima permezz ta' Jose Maria Aguilera Castellano. Iżda lejn tmiem l-ewwel taqsima, Luxol dawru r-riżultat u ħadu l-kontroll tal-logħba b'gowls ta' Zvezdan Vukovic, Mark Zammit u Andy Manjon. Fil-bidu ta' tieni taqsima, Luxol komplew fejn ħallew qabel tmiem l-ewwel taqsima u skurjaw ir-raba' gowl permezz ta' George Frendo. Ftit tas-sekondi wara l-Universitari naqsu l-iskor permezz tal-barranili ieħor Hermin Ħasan Begovic. Madankollu Luxol żidu fl-attakki tagħhom u skurjaw erba' gowls oħra permezz ta' Andy Manjon, George Frendo u doppjetta ta' Franelis Potovic. Fil-logħba l-oħra li kellhom Luxol huma elbu lit-tim ta' 23 sena ta' Swiss United bil-skor ta' 11-3. Minnaħa l-oħra Valletta elbu lil Pietanordiska u Junior College bl-iskors ta' 6-1 u 22 b'xejn rispettivament. Marsa Skala kellhom isofru telfa oħra din id-darba kontra Ormi bl-iskor ta' 7-2. Imrieħel kisbu rebħa oħra meta din il-ġimgħa erbu lil Tarxin JMI bl-iskor ta' 3-2. Bekk fil-klassifika tal-kampjonat Valletta jibqgħu waħedhom punti massimi bi 30 punt, segwiti minn Luxol u Swiss United b'20 punt u t-tim tal-Università b'19-il punt. Imrieħel ISS issa telgħu b'18-il punt segwiti minn Hamrun Triangeli li għandhom 16-il punt. Pietanordiska baqgħu b'15-il punt u Tarxin JMI b'9 punti daqs Ormi. Marsa Skala wkoll baqgħu b'6 punti quddiem it-tim ta' 23 sena ta' Swiss United li għandhom 3 punti u t-tim tal-Junior College mingħajr l-ebda punt. Intant il-ġimgħa dieħla jkollna dawn il-lobbiet fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin, it-3 5 ta' Diċembru fit-8 Tarxin JMI kontra Luxol u l-5 7 ta' Diċembru fit-8 l-Università ta' Malta kontra Swiss United segwita minn Pietanordiska kontra Hamrun Triangeli.